Fl-aħħar sigħat fiequ 77 persuna oħra mill-Coronavirus f'pajjiżna u feġġew 191 każ minn fost 3639 test. Dan ifisser li 95% tat-testijiet li saru ġew negattivi u 5% ġew pożittivi. Sa issa fiċ-ċentri tat-testjar f'pajjiżna saru aktar minn 536,000 test. Fil-bulettin mediku ta' kull nhar ta' Ġimgħa, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci qalet li mhix isew il-pjan ta' tilqim li fiċ-ċentru tiegħu hemm il-persuni vulnerabbli u dawk li jaħdmu fl-isptarijiet. Mill-ġimgħa d-dieħla l-anzjani kollha fil-komunità li għandhom aktar minn 85 sena se jirċievu stedina biex jitlaqmu kontra l-COVID-19. Anzjani li għandhom problema ta' mobilità u huma msieħba mal-Comcare mhux se jirċievu l-istedina l-ġimgħa d-dieħla għax se jkunu qed jitlaqmu f'darhom minn tim apposta li se jikkomunika magħhom fil-ġranet li ġejjin. Il-Professur Gauci saħqet fuq l-importanza li jinżamm il-ħin tal-appuntament kemm tal-ewwel doża kif ukoll tat-tieni doża għaliex jekk dak li jkun ma jmurx meta indikat fl-istedina jitlef it-tilqima u ma jerġax jingħatalu appuntament. Din il-vaksin ġiet mixtrija mill-Gvern Malti, spejjeż tal-Gvern Malti, kulħadd ħajjieħu din il-vaksin b'xejn u kulħadd ħajkun imlaqqam propju skont il-prioritajiet tal-gruppi ta' meta aħna nkunu qegħdin nibatu għalikom. Minn hawn nappellalkom ukoll. Diġà ħarġu diversi twissijiet ukoll mill-awtoritajiet regolatorji tal-Ewropa wkoll biex tippruvawx tixtru vaksin minn fuq l-internet għaliex dawk mhumiex vaccines li huma tal-COVID li huma safe. Ġifieri l-uniku vaksin li għandek tieħu tal-COVID hija minn dik li qed jagħtik il-Gvern. Iż-żieda fin-numru ta' infezzjonijiet fl-aħħar jiem li l-maġġoranza tagħhom huma persuni li għandhom bejn 25 u 34 sena tirrifletti ċelebrazzjonijiet li saru fi żmien il-festi u f'dan il-kuntest in-numru matul il-ġimgħa d-dieħla mistennija jonqsu. Il-Professur Gauci appellat lil ġenituri biex ilaqmu l-itfal tagħhom għall-influenza u saħqet li l-kontrolli fl-ajruport għadhom għaddejjin.